Santo Messie, tale ben, tale Spirito Santo. Amen. Alatanas mataltana, helesenua afmana. Gloria al Messie, liben, al Spirito Santo. Kifke melbidu, esaudeiem, ip aldeiem, tadeiem. Amen. Maria Santissima, uri lintiomna, licis mataltana, Gesù, litueletalina, bicicun libenti akpanna. O Gesù tiai, afrina dobitna, harisna minnar tal-infern. Hul ġenna l-erweħ kolla l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nriflettu fl-ewwel misterju minn tal-Glorja meta Ġesu Kristu qam minn bejn l-ewwied. Missierna li inti f'isma ewwied jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Afrina d-dubietna bħalma naħfru l-minuħa tiegħek. La daħanix fit tiġrib iżaħlisna d-dende. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa, Marija Malla, itlob għalina b'dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa, Marija Malla, itlob għalina mtinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa, Marija Malla, itlob għalina mtinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa, Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa, Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa, Marija Malla, itlob għalina mtinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa, Marija Malla, itlob għalina mtinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa, Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa, Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa, Marija Malla, itlob għalina mtinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missier, liben u l-Ispirtu Santu, kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri l-inti omna, għalik isma t-taltana, Ġesu li twilet għalina, li tikuni bentijak bħalna. O Ġesu tiegħi, afrina d-dubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nirriflettu fuq it-tieni misterju minn tal-Glorja meta sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li jinti f'isma ewwied jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Afrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħa tiegħek. La daħanix fit tiġrib iżaħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa, Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa, Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek.
imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlaq għalina mtinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejn miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlaq għalina mtinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlaq għalina mtinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlaq għalina mtinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlaq għalina mtinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlaq għalina mtinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlaq għalina mtinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlaq għalina mtinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missir, l-Iben u l-Spiritu Santu, kif kemm il-bidu, issa u dejjem, u jibqa l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, uri l-inti jomna, għalik jisma t-tartana, Ġesu li t-wilet għalina, rrit ikun l-Iben tijak bħanna. O Ġesu tijaj, għafrina d-dubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erbiħ kolla, l-aktar dawk li għandhom bżonn taħnina tijak. Nriflettu fit-tielet misterju minn tal-Glorja. Meta sidna Ġesu bat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li jinti fis-mewiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Ħafrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La daħannix fit-tiġrib, iżgħalisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlaq għalina mtinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlaq għalina mtinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlaq għalina mtinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlaq għalina mtinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlaq għalina mtinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlaq għalina mtinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlaq għalina mtinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlaq għalina mtinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu.
Addisa, Mario, Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana men. Slim għalik, Marija, bil-grazzja memlija, l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesù. Addisa, Mario, Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana men. Gloria l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu s-Santu, kif kemm il-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri l-inti jomna li kismat tal-btana, Ġesù li twelet għalina li tkun li benti jak bħanna. O Ġesù tijaj, afrina d-dubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna la jruħ kolla l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tijak. Nirriflettu fil-raba misterju minn tal-glorja. Meta sitna Marija ġiet imtella s-sema, bil-ruħ u bil-ġisem. Missierna li jinti fis-mewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritent kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, afrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħannix fit-tiġrib iżda lisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesù. Addisa, Marija, Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesù. Addisa, Marija, Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesù. Addisa, Marija, Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesù. Addisa, Marija, Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesù. Addisa, Marija, Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesù. Addisa, Marija, Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesù. Addisa, Marija, Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesù. Addisa, Marija, Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesù. Addisa, Marija, Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesù. Addisa, Marija, Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu s-Santu, kif kemm il-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri l-intu jomna li kismat tal-btana, Ġesù li twelet għalina li tkun li benti jak bħanna. O Ġesù tijaj, afrinna d-dubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tijak. Nirriflettu fil-ħames misterju minn tal-glorja, meta sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità qaddisa bħala sultana tas-sema u tal-art. Missierna li jinti fis-mewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritent kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, afrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħannix fit-tiġrib iżda lisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesù. Addisa, Marija, Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesù. Addisa, Marija, Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen.
Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa un birek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Addisa Marija ummalla, itlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa un birek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Addisa Marija ummalla, itlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa un birek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Addisa Marija ummalla, itlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa un birek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Addisa Marija ummalla, itlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa un birek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Addisa Marija ummalla, itlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa un birek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Addisa Marija ummalla, itlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa un birek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Addisa Marija ummalla, itlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa un birek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Addisa Marija ummalla, itlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Gloria l-Missier, l-Iben u l-Spiritu Santu, kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Selmu l-Omna Marija. Slim għalik Sultana, om taħnina ħajjaħ lewa u ta' matana. Slim għalik li l-ek najtu, għalli xaħna t-turufnatu li teva, li l-ek nitnedu għahla nibku nolf u fejdana l-wittad moħ. Eja mela avokatatana, dawar lejna dawk lajnejn tijak taħnina, u rina wardana t-turufnament il-ġesu frottin birek tal-ġuftijak. O ħanina, o pija, o helwa, o Verġi Marija, tlopalina għaddisa malla, biex kun jistħorna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa. Missierna, jinti fis-mewiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum, għatina llum, għafrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minu ħatjalina, għaddaħanix fit-tiġrib iżalisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memnija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Addisa Marija ummalla, itlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Gloria l-Missier, l-Iben u l-Spiritu Santu, kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għall-irwieħ tal-Purgatorju, speċjalment il-qraba tagħna u l-ħbieb. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minu ħatjalina, l-għaddaħanix fit tiġrib zelisna minn kull deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija għal-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Addisa Marija ummalla, itlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Għatijom, umulej, il-mistri ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddi fuqom, jistriju bislim. Amen. Għatijom, umulej, il-mistri ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddi fuqom, jistriħu fislim. Amen. Għatijom mumulej il-mistriħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddi fuqom, jistriħu fislim. Amen. Litanija. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Kristu wismana. Kristu wilqat tal-btana. Missier eternalla ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja ħenna lina. Spirtu qaddis Alla. Henna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, henna lina. Imqazza Marija, itlopalina, imqazza ummalla, itlopalina, imqazza Verġni tal-Verġni, itlopalina, om ta' Kristu, itlopalina, om mil-Knisja, itlopalina, om tal-Grazzja tal-Alla, itlopalina, om l-Iżjed Safja, itlopalina, om l-Iżjed Nadifa, itlopalina. Ommu Verġni, itlop għalina. Om Blateba, itlop għalina. Om li tistħoq l-imħabba,
itlob għalina. Om tal-aġeb, itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina. Om ta' min ħalaqna, itlob għalina. Om ta' min salvana, itlob għalina. Veġni kollok aqal, itlob għalina. Veġni li tistħoq kull qima, itlob għalina. Veġni li tistħoq kull foħrija, itlob għalina. Veġni kollok seta, itlob għalina. Veġni kollok ħniena, itlob għalina. Veġni dejjem marbuta malla, itlob għalina. Mera tal-qdusija, itlob għalina. Tron tal-erf, itlob għalina. Bidu tal-ferħtana, itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina. Amara ta' kull grazzja, itlob għalina. Amara ta' kull tjieba, itlob għalina. Warda mistika, itlob għalina. Torri ta' David, itlob għalina. Torri ta' Lavorju, itlob għalina. Dar ta' Deb, itlob għalina. Arka ta' Rabta l-ġdida, itlob għalina. Bib ta' Sema, itlob għalina. Kewba ta' Filodu, itlob għalina. Saħħa tal-Morda, itlob għalina. Ken tal-Medembin, itlob għalina. Faraġ tal-Imniktin, itlob għalina. Ajnuna tal-Insara, itlob għalina. Sultana tal-Anġli, itlob għalina. Sultana tal-Patriarki, itlob għalina. Sultana tal-Profeti, itlob għalina. Sultana tal-Apostli, itlob għalina. Sultana tal-Martri, itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri, itlob għalina. Sultana tal-Verġni, itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha, itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel Teba, itlob għalina. Sultana mtella s-sema, itlob għalina. Sultana tal-Rosarju Mqaddes, itlob għalina. Sultana tal-Ordni tal-Predikaturi, itlob għalina. Sultana tal-Familja, itlob għalina. Sultana tal-Paċi, itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħednu bitta d-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħednu bitta d-dinja, ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħednu bitta d-dinja, ħenna lina. Nitolbu. O Alla, int li rrit li ma tħabbira tal-Anġlu, li bentijak isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni Mqaddsa Marija, aħna nitolbuk lilna li nistqarruha Omm Alla li nkunu mejjuna mit-tal tagħha. Bl-istess Kristu Sidna. Amen.